Insellmilkom. Illum il-ħamis 4 ta' Marzu nilqakom għall-Qudiesa r-Rużarju mmexxija minn Patri Joseph Paċ, Patri Franġiskan konventwali li ġie ordnat saċerdot 8 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jirrakkonta l-parabola ta' Lażru il-Fqir u kif ir-raġel Lani ittratta lil Lażru b'indifferenza u disprezz sakemm ix-xorti tagħhom inqalbet. Mulej, tina l-kuraġġ sabiex bħal Lażru aħna ma nifqux nittamaw fik u fil-ferħ vera li ma jintemx. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-mulej huwa magħkom. Ħutija narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, Inti tħobb is-safa u troddunna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qalb tagħna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabbrika fl-emili tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej misħud il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar fart tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jammar. Imbierek l-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra dejn l-ilma imħawla, beruqa mxerda lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma teddix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha mħassra, min jifhimha. Jien hu l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti l-kull wieħed skont imġibitu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajl lil Alla. Salm responsorjali. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jinsix fuq il-pariri ta' ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqgħat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra imħawla ħdejn nixxija tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbiex u jmexxi f'kull ma jagħmel. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna
li tajjara rieħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq ħżiena tintemm fix-xejn. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommuha sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Kien hemm raġel qani jilbes il-porpra għażel mill-ifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. Wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda biex imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abraham, imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruh fit-tbatija ħarxa fart l-imwiet, rafa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lil Abraham b'Lażru fi ħdanu. U olla leħnu qallu: Missier Abraham, ikollok knina minni, u ibgħat lil Lażru jbill tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffi n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Qallu Abraham: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażin irċivih f'ħajtu, imma issa hu hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed bagħti. Barra minn dan, hemm vojt bla qies bejnkom u bejnna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: Mela nitolbok missier ibagħtu f'dar missieri għax għandha 5 taħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abraham: Għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: Le, missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham: Jekk ma jisimgħux il-Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Fil-Vanġelu tal-lum qegħdin naraw lil Ġesu li qiegħed jirrakkonta storja. U skont is-sinottiċi, jiġifieri Mark, Mattew u Luqa, jgħidulna li Ġesu ma kienx jippredika, ma kienx jgħallem jekk ma kienx jirrakkonta xi storja. Għaliex? Għaliex aħna bħala bnedmin u Ġesu tajjeb li niftakru li huwa il-bniedem per eċċellenza. Aħna l-bnedmin maħluqin biex nirrakkuntaw l-istejjeb. Naraw biss is-socials pereżempju. Nixxerjaw l-stories, nixxerjaw anke l-post fuqhom biex in-nistara naqsmu l-ħajja tagħna anke man-nies fuq is-social media, imma mhux biss anke mal-familjari tagħna, anke mal-ħbieb tagħna, anke mal-kollegi tax-xogħol tagħna, x'kien nintaqgħu nirrakkuntaw kif qattajna l-weekend, kif għexna din il-ġimgħa, jekk ġranni xi saram jew inkella xi ħaġa sabiħa. Il-bniedem huwa maħluq biex jirrakkonta. U Ġesu proprju juża din il-ħaġa bażika tal-bniedem biex iwassallu messaġġ. U x'inhu l-messaġġ li qiegħed iwasslilna llum fil-Vanġelu Ġesu fi ftit kliem? Ġesu qiegħed iwasslilna etika ta' ħajja ġdida. Meta ngħidu etika jfisser mod ġdid ta' kif inħarsu lejn il-ħajja, ta' kif ngħixu lil-ħajja, dak li bl-Ingliż ngħidula way of living tagħna. U proprju hawnhekk Ġesu jgħidilna l-ewwel qabel kollox x'relazzjoni għandu jkollna mal-oġġetti materjali
ta' din id-dinja. L-ewwel qabel kollox, dak kollu li hu maħluq minn Alla huwa tajjeb. Dan insibuh fil-Ktieb tal-Erf, meta jgħidilna li kieku kien hemm xi ħaġa li ma toġobx lil Alla, Alla ma kienx ser joħloqha. Jiġifieri id-dinja u l-univers huma tajbin. U din narawha anke f'San Franġisk. San Franġisk li jikteb l-ewwel innu tiegħu nistgħu ngħidu hekk ta' għanja għall-ħolqien, fejn isejjaħ il-ħolqien oħtu u ħuh. Il-ħolqien huwa tajjeb, però huwa tajjeb sakemm huwa strumentali biex lili s-sabiħ ta' din il-ħajja iwassalni għas-sabiħ li huwa Alla. San Bonaventura jgħidilha il-via pulcritudini, jiġifieri il-mixja ta' żbuħija, illi dan is-sabiħ kollu li hawn fil-ħajja ma neqafx fuqu, ma ngħix għalih, imma jrid joħodni għas-sabiħ. U proprju dan li kien wieħed mid-difetti illi kellu Lani. Lani ma jkienx il-problema x'kellu l-ġid, Alla ma jridniex ngħixu fil-miżerja, anzi Alla jridna ngħixu fil-ġid, infatti meta ħoloq il-bniedem ħolqu fiġ-ġnien mimli siġar. Alright? Biex ikollu l-ġid biex jgħix ħajja ta' kwalità tajba. Imma l-problema ta' Dallani kienet li kien qiegħed jgħix għal dan il-ġid. Kien sar skjaf tiegħu. U għaliex kien sar skjaf ta' dan il-ġid ġara, ingħalqulu għajnejh u ma setax jara il-persuna li kienet fil-bżonn. Il-ġid huwa tajjeb, però noqogħdu attenti il ma nużawx biss għall-interessi tagħna. Il-ġid qiegħed hemmhekk ukoll biex aħna naqsmuh mal-oħrajn. Kif insibu anke fid-dottrina tal-Knisja Soċjali il-ġid komuni, il-proprjetà privata, il-ġid li aħna għandna huma kollha tajbin, però irridu dejjem inżommu f'moħħna lill-ieħor li hu fil-bżonn. Il-problema ta' dan il-Lani kienet li għala għajnejh, li ma rax lil Lazzru. Però ħaġa interessanti, f'dan il-Vanġelu Lazzru għandu isem mhux Lani. Għaliex Lani propju għal Alla kien qiegħed diġà jirċievi diġà minn hawnhekk dak li kien qed jisħoqlu, però Lazzru kien qiegħed ibati. Nagħlaq. La darba jiena allura ma nintrabax mal-ġid ta' din id-dinja ma nużah sewa biex intejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħi u anke ngħin lill-oħrajn, allura titwiled dik li aħna ngħidulha l-empatija. Meta bniedem ikun empatiku jfisser jiena nilbes iż-żarbun tal-ieħor fil-bżonn. Li ġralu hawnhekk Lani kien li diġà beda jgħix l-abbiss li jitkellem fuq uluqa, diġà kienet jgħix f'solitudni. Għaliex meta jiena ma narax il-ieħor fil-bżonn, allura ħa nagħlaq fiha nnifsi u ħa nispiċċa ngħix f'abbiss. Nista' nibda ngħix diġà minn issa id-tbatija tas-solitudni. Imma jekk jiena nkun persuna distakkata mill-ġid ta' din id-dinja, allura għajnejha jinfetħu u jaraw il-persuna li hi fil-bżonn u nsir għalhekk persuna empatika. Illi diġà minn din id-dinja nkun qiegħed ngħix is-saltna ta' smewwiet. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Alla jbirek lil dawk li jħarsu l-kelma tiegħu f'qalb tajba u sinċira. Nitolbu biex aħna nagħmlu l-frott billi nibqgħu sħaħ mal-kelma li tibdilna fil-qalb u fl-ispirtu. Nitolbu biex il-Knisja ma tibżax tgħix u taħdem fost il-foqra u l-imwarbin fil-waqt li tkun leħen profetiku għal min ma jiswa xejn f'għajnejn is-setana. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Biex l-organizzazzjonijiet volontarji ta' karità jsibu l-appoġġ u l-għajnuna tal-komunità internazzjonali fis-servizz umanitarju li jagħtu biex tinqeret il-miżerja. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Biex min għandu l-mezzi iħaddimhom mal-ġid komuni ta' kulħadd u l-aktar ta' minnu sfortunat. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Biex aħna nafdaw biss fil-kelma tiegħek u nqisuha bħala regola tal-imġiba kollha tagħna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Fis-skit talba nagħmlu t-talba personali tagħna. O Alla, Inti tifli l-moħħ u l-qalb, għejn li msejknin biex ma noħorġux il-barra mit-triq tal-ħajja
bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħudu biex sagrifiċċju tiegħi u anke tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej minn idejk il-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għat tiġid tagħna u għal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek qaddes mulej l-emiltana ta' qima biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna tat-tieba f'dan ir-randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inti ridna rroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli hekk aħna l-midinbin irrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fi bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja bla qatt ta' anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Mbirek ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Il-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk, aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr, għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li ser nieħdu semm il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna
li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina lkoll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija Santissima, mar-raġel Ġustaħħa Ġuseppi, mal-Apostli San Franġisku l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala ulied tal-istess missier nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikull li trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex tiġrib, iżda eħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn id-dnubiet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tjassimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Araw il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. O Alla, għamel li dan is-sagrifiċċju li offrejnielek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li wettquh bl-emil tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej huwa magħkom Miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik isma' it-talb tagħna, Ġesu twielet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna rewieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna, li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħala ma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja il-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubitna bħala ma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħala ma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nikbu u nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Amen. Tolbu għall-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet titqades ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek hawn fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna, Kristu ilqa' talb tagħna. Missier Eternalla, Enna għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna għalina, Spirtu Qaddis Alla, enna għalina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, enna għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om il-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti,
itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tar-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, en għalina, itlob għalina qaddisa Umm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin, San Ġusepp, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali jwasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min ikun imsejjaħ jieħu l-vaċċin jagħmel dan b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.